Fir klassi konna tnejnu għoxrin, ħajnejna ċassi kollam saħrin, nisiħu ġrajja ta' mili tri ta' bambin ħeru nislimri tiġi. Wieħed mis-sħabna soddaħ sidrat kien riġil ta' sewda xarun nuklat, għalna repreżempju kien ipprepara l-anġli u l-maġi, il-baqra u l-ħmar, iż-dalda tfajjen Ġesu bambin, kien ġilda sewda bajnejġ kej klin, ħabbilna moħna ċassajna le, għax bambin iżgħir ma kien xalbe, iż-dalda tfajjen Ġesu bambin, kien ġilda sewda bajnejġ kej klin, ħabbilna moħna ċassajna le, għax bambin iżgħir ma kien xalbe. Bil-ħsib ta' tfajja konna mniktin, il-klassi kollha 22 preseppji lesti barra ta' dak it-tifel isfel xarun nuklat, ħajnejh miksura kollha mxarrin, maxxura baqgħet mingħajr bambin, u morna norqdu qalbna bid-dieq da miksura bismil il-fiq, iż-daf fil-ħodu 22 bajna mibluwa bajna msaħrin, hemm fil-maxtura hemm f'nofs il-blat ġi bambin isfel xarun nuklat, iż-daf fil-ħodu 22 bajna mibluwa bajna msaħrin, hemm fil-maxtura hemm f'nofs il-blat ġi bambin isfel xarun nuklat.